Il-primawla tal-Qorti Ċivili sabet li raġel li kien ikkundannat 5 snin ħabs għal traffikar ta' droga kien diskriminat mill-Qorti Kostituzzjonali li naqset milli titrattah bl-istess mod u manjiera li kien trattat raġel ieħor li kellu każ simili. L-imħallef Tonja Bela sostna li drittijiet ta' Christopher Bartolo kienu miksura meta ġie miċħud id-dritt biex il-każ kriminali tiegħu jinstema' mill-qorti ta' droga. Bartolo li huwa wkoll pazjent ta' trappjan tal-kliwi ilu għal dawn l-aħħar 8 snin tiela u nieżel il-qorti wara sejba ta' 167 gramma reżina tal-kannabis fid-dar tiegħu f'Għawdex. Il-primawla ddikjarat li l-unika ħaġa li ddeterminat jekk il-każ kellu jinstema' quddiem il-qorti ta' droga kien l-ammont ta' drogi involuti fil-każ li kienet diskriminatorja. Dan fil-waqt li Bartolo kien interrogat mill-pulizija minkejja li kien għadu kif irritorna d-dar wara trattament ta' rutina fejn kien ammetta għat-traffikar mingħajr ma kien fil-preżenza ta' avukat. L-imħallefa Bela sostna li Bartolo kellu jingħata l-istess rimedji li kien ingħata Brian Vella li kellu każ simili u kważi identiku għal dak ta' Bartolo. Apparti hekk l-imħalfin li preżedew il-każijiet ta' Brian Vella u Christopher Bartolo kienu l-istess, iżda l-eżitu tal-każijiet kienu differenti. Fis-sentenza tiegħu l-imħallef qal li dritt ta' smigħ xieraq kien miksur meta l-istqarrijiet ta' Bartolo ma kinux iddikjarati inammissibbli. U sofra diskriminazzjoni wkoll meta ngħata rimedju differenti minn Brian Vella. Fi frar tal-2018 Bartolo ħareġ mill-ħabs waqt li kienet jirċievi trattament fil-kliwi u wara li l-Presidenta dak iż-żmien Mary Louise Colejro Preca imxiet fuq il-parir tal-Kabinett biex Bartolo jinħeles għal raġunijiet umanitarji.